It-tobba f'Malta bħal f'ħafna pajjiżi fl-Ewropa jinnutaw żieda fl-att ta' mart respiratorju l-aktar fit-tfal u l-anzjani. TVM News huwa infurmat li mill-miliet il-hawn aktar minn 310 persuni iddaħlu fid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei b'sintomi marbuta ma' infezzjonijiet fis-sider, tuħ ta' nifs u influenza fost oħrajn. Aktar minn nofshom ġew rikoverati fl-isptar għal aktar kura. Kelliem mal-Ministeru tas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva konferma ma' TVM News li ma tħassrux operazzjonijiet minħabba iż-żieda ta' pazjenti fl-isptar f'dan il-perjodu. Dr. Chris Barbara, Chairperson tad-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei, spjega kif mart respiratorju jiġi trasmess minn itar illi joħroġ mill-ħalq u min-nifs. Qed naraw anke b'definizzjoni illi l-Ewropa rat illi beda l-istaġun tal-influenza kif jaqbeż l-10% tat-testijiet li tagħmel li joħorġu pożittivi hemmhekk jgħidu beda l-istaġun. Jiġri uffiċjalment beda l-istaġun mhux tal-futbol imma tal-influenza tal-virus u aħna qed naraw numru ta' każijiet. Dr. Barbara rimarka li l-aktar vulnerabbli huma l-anzjani u t-tfal. Fit-tfal minn barra l-influenza qed naraw virus ieħor li dejjem naraw fl-istaġun tax-xitwa imma dis-sena partikolarment li huwa respiratory syncytial virus RSV tajjeb illi llum ukoll għadha kemm ħarġet il-qima għaliha u qed ikollna każijiet li jkunu qegħdin ukoll l-Isptar Mater Dei bl-influenza u bl-RSV. Fl-anzjani qal Dr. Barbara minn barra l-influenza wara l-festi bdew tilgħin in-numri ta' infezzjonijiet batteriċi bħal Streptococcus pneumonia li tista' tiġi evitata permezz ta' tilqima PCV20 li qed tingħata bla ħlas lill-individwi kollha li għandhom 65 sena jew aktar. U attribwixxa żieda f'mart respiratorju severa l-inqas nies li qed jitlaqmu għax wieħed inqas qed jagħti każ tal-metodu ta' prevenzjoni bħal li ngħaddu ħalqna u l-ħasil spiss tal-idejn. Ma ninsewx illi mal-viruses respiratorji fil-background għatanna l-COVID tajjeb. Ringrazzjaw il-bambin, il-numri li kien ikollna qabel naqsu ħafna, però fil-background xorta għadu jkollna każijiet. U t-tobba sintendi jkunu jridu jiddistingu x'tip ta' virus qed jikkawża għax influenza llum hemm bit-trattament tajjeb għal COVID ukoll, però it-trattamenti huma kollha differenti. It-tilqim staġjonali għadu qed jingħata mill-awtoritajiet tas-saħħa, it-tilqim kontra l-influenza u l-COVID mill-kmamar ta' trattament taċ-ċentri tas-saħħa kollha bejn it-tnejn u l-ġimgħa u fit-tmiem il-ġimgħa miċ-ċentri tas-saħħa tal-Florjana u Raħal ġdid. Il-vaċċin PCV20 huwa disponibbli b'appuntament mill-kliniċi tas-Servizz Nazzjonali tal-Immunizzazzjoni.